Amputee for Amputee hija assoċjazzjoni illi s-sibt iċċelebrat 5 snin mit-twaqqif tagħha. Assoċjazzjoni li ġabet flimkien persuni li tilfu idejhom jew riġlejhom. Fost dawn Joseph Gaffa ta' 58 sena li 3 snin ilu sar jaf illi għandu bżonn amputazzjoni. Ġurnata fost l-oħrajn kont jaf fuq ix-xogħol. Kasket li naqas qajja, kal ftit sekondi u mort għand it-tabib. Għand it-tabib spiċċajna l-isptar u rrealizzajna li kien hemm inkwi kbir. Jiena kont impejjeb b'ħafna sigaretti, ħabba fekk wafqet ċirkolazzjoni ta' saqajja u spiċċajt amputee. Staqsejna x'inhi l-ikbar sfida l-persuni bl-amputazzjoni bħal Joseph. L-ikbar sfida hija li ma tix tħares lura u tħares dejjem il-qudiem. Jekk inti toqgħod tibki xortik, min sa tagħmel xejn. Titħares il-qudiem. Minkejja dan, Joseph xorta waħda ma qatax qalbu. Il-ġurnata tal-lum jiena l-ħajja hija normali bħalma kienet qabel. Immur għax-xogħol, ix-xogħol tiegħi huwa technician, ġifieri dak kollu li kont nagħmel qabel għadni nagħmlu llum. Intant il-President tal-Assoċjazzjoni Kamilleri Zara saret li lan tal-Assoċjazzjoni huwa li toffri sapport u edukazzjoni lil membri li jkunu għaddew minn amputazzjoni biex ikunu lesti jirritornaw fil-komunità. Fisret kif ir-riġlejn u l-idejn artifiċjali joffru sens lil pazjenti li reġgħu saru sħaħ. Preżenti għaċ-ċelebrazzjoni kien hemm il-President ta' Malta, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Opozizzjoni.